Naħseb li kollha kemm aħna naqblu li qed ngħixu fi żmien fejn kulħadd iħoss li għandu jafferma u jitlob id-drittijiet tiegħu. U ġustament, it-tfal jitolbu drittijiet tagħhom, drittijiet tat-tfal, drittijiet tan-nisa, drittijiet tal-irġiel, drittijiet tal-minoranzi, drittijiet tal-gay, drittijiet tal-LGBTIQ, drittijiet tal-immigrati, drittijiet tas-saċerdoti, kulħadd għandu drittijiet. U ġustament. Naħseb li kollha kemm aħna naqblu fuq dejn u xek, il-kelma drittijiet nisimgħu l-ħin kollu. Dritt tal-mara, dritt tar-raġel, il-ħin kollu. Forsi din il-karba għad drittijiet kieku jkollna nirriflettu u ngħidu ma xemm taħta dejn. Imma għalfejn qisu kulħadd qiegħed iqgħu u qed jgħid isma' jien għandi dritt. Donnu bħalli kieku kulħadd tonqsu xi ħaġa, hekk jew le. Kieku ma tonqosniex xi ħaġa, mhux se nqum bil-wieqfa u ngħid għax jien għandi dritt. Jew allura donnu kulħadd tonqsu xi ħaġa. Għax kulħadd jitlob id-drittijiet. Imma ma nindunawx illi donnu hemm sbilanċ illi jekk aħna ma nitkellmux ukoll dwar dmirijiet dawn id-drittijiet qatt mhux se jiġu sodisfatti jekk il-mara għandha dritt tkun rispettata. Mela r-raġel għandu id-dmejr, mhux biss id-dritt li jirrispetta lil-mara. Jekk it-tfal għandhom id-dritt li jsibu ambjent akkoljenti, mela dan ifisser li l-ġenituri għandhom id-dmejr li joħolqu ambjent akkoljenti, hekk jew le. Imma donna l-biċċa l-affarijiet sbilanċjata. Donnu kollna kemm aħna nirriklamaw u ngħidu u nisħqu fuq id-drittijiet u qegħdin ninsew id-dmirijiet. U dan ifisser li se nkomplu ngħidu u nħampqu fuq id-drittijiet. Għaliex? Għax dan ifisser li jekk ma nitkellmux fuq dmirijiet, jekk ma nitkellmux fuq id-dmejr li għandna lejn xulxejn lejn l-oħrajn, id-drittijiet se jkomplu jikbru. Il-bżonn illi aħna nissodisfaw id-drittijiet tagħna se jkomplu jikbru. Imma ħadd ma jieħu gost bid-dmirijiet, hekk jew le. Kollha kemm aħna nieħdu gost bid-drittijiet, imma ħadd ma jieħu gost bid-dmirijiet. U allura hawnhekk joħroġ San Ġusepp. Għax isolvijilna l-problema San Ġusepp. Jew aħjar il-Vanġelu jsolvijilna din il-problema u San Ġusepp kien fidejl għall-kelma l-Vanġelu. Meta naslu biex nitkellmu minn drittijiet u dmirijiet ifisser li nkunu wasalna fil-qiegħ. Tgħidu li mela ilna fil-qiegħ. Iwa, ilna fil-qiegħ. Għaliex? Għax meta naslu biex nitkellmu minn drittijiet u dmirijiet ifisser li naqset l-imħabba. Ifisser li naqas ir-rispett ġenwin, ifisser li naqset l-istima spontanja li toħroġ bil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ifisser li dak li qabel kien naturali u spontanju li mħabba lejn xulxejn l-interess għal xulxejn, li narak kuntent, narak sew, li jiena nistmak, li jiena nidħol f'relazzjoni sempliċi miegħek, ifisser li dan kollu bil-mod il-mod qiegħed jitmermer, qiegħed jispiċċa, u allura rridu mmorru għall-minimu id-dritt u d-dmejr. Naħseb li indunajtu kif San Ġusepp hawnhekk toħroġ il-figura tiegħu sabiħa ta' bniedem li jħobb tas-sew. Ta' raġel matur, dan hu ir-raġel matur, din hi l-mara matura. Ir-raġel matur mhux dak li kontinwament jitlob id-drittijiet. Il-mara matura mhix dik li ħsieba attenta biex taqdi id-dmirijiet. Ir-raġel u l-mara maturi huma dawk li jħobbu, huma dawk li jagħtu lilhom infushom, huma dawk li jafu li fehmu li l-ferħ veru li r-realizzazzjoni tal-bniedem, li t-twettiq tal-bniedem, li l-bniedem ikun tassew bniedem meta jagħti lilu nnifsu, meta jħobb. U d-drittijiet u d-dmirijiet imbagħad jiġu meta jinqalgħu l-problemi, meta jinqalgħu d-diffikultajiet. Imma dawk jiġu ħafna tard għal min iħobb. L-om li tħobb mhux se toqgħod tara jekk għandix dritt tal-mistrieħ. Il-missier li jħobb mhux se joqgħod jara jekk il-mara tagħtix kasu jew le.
Il-missier li jħobb m'għandux għalfejn ifittex drittijiet. Il-mara li tħobb ma tisħax fuq id-dmirijiet għax dawn joħorġu spontani, joħorġu b'mod awtomatiku. Allura dan xi fisser? Meta soċjetà tispiċċa tenfasizza ħafna fuq id-drittijiet, ifisser li s-soċjetà hi marida għandha bżonn tal-mediċina. U aktar ma tiffoka u tiffissa fuq id-drittijiet, aktar din is-soċjetà se titbiet minn soċjetà f'saħħitha. Is-soċjetà f'saħħitha hi s-soċjetà kif immaġinaha Alla. Hi s-soċjetà kif għex Giuseppe relazzjoni tiegħu ma' Marija u ma' Ġesu. Kemm għandu x'jallimna San Giuseppe lilna l-koll. Kemm għandu x'jallimna dwar il-bniedem matur, dwar il-bniedem l-antropoloġija, l-idea ta' bniedem illi għandha tkun dik li tmexxi d-deċiżjonijiet, l-għażliet tal-Knisja, l-għażliet fil-familja, l-għażliet fil-politika. Din l-idea ta' bniedem li għandha tmexxi, li għandha tkun wara l-għażliet kollha li nagħmlu fil-ħajja. Il-bniedem kif jimmaġina Alla, il-bniedem li jħobb, il-bniedem li jirrispetta, il-bniedem li m'għandux bżonn ta' regoli stretti u liġijiet stretti biex jipprova jagħmel ftehim mid-dmirijiet tiegħu. San Giuseppe jallimna, San Giuseppe jallimna mhux bil-kliem, imma jallimna bl-email tiegħu, jallimna bl-għażliet tiegħu, jallimna bid-deċiżjonijiet tiegħu. Bl-email, l-imħabba ta' San Giuseppe ma kienitx imħabba ta' diskorsi, lanqas imħabba ta' poeżiji jew imħabba ta' għanijiet. L-imħabba ta' San Giuseppe kienet imħabba li ssarfet f'għażliet, li ssarfet fit-twettieq f'email. Interessanti din il-kapaċità li kellu dan il-bniedem. Din il-flessibilità li kellu dan il-bniedem matur. Xi ħaġa li kull ma jmur qiegħda tonqosna. Il-bniedem egoista, il-bniedem li jaħseb bih innifsu, jixtieq li d-dinja kollha ddur miegħu. Jixtieq li kulħadd u kollox jinżel għall-rkub teħ biex jissodisfa l-bżonnijiet tiegħu mhux hekk kien San Giuseppe. Il-maturità tal-persuna, il-maturità tal-bniedem, il-maturità ta' Giuseppe titlob minnu li jkun flessibbli, titlob minnu li jadatta ruħu, titlob minnu li jafda kif smajna fit-tieni qari. Abraham illi it-tama kontra kull tama. Abraham li ma qatax qalbu, Abraham li ma telaqx, li ma ddisprax. Giuseppe li ma jitlaqx. Forsi kieku kont jien, kieku kien xi ħadd minna u titfaċċa fuq is-sitwazzjoni ta' Marija. Is-sitwazzjonijiet ta' Erodi kemm il-darba fl-istorja ta' Giuseppe. Forsi kieku kont jien kont naqbad u nitlaq. Leħfef ħaġa. U l-iktar soluzzjoni komuni li insibu fi żmienna. Nevita l-problema, naħrab. Għaliex? Għax is-sitwazzjoni ta' madwari mhijiex adattata għall persuna tiegħi, mhijiex adattata għall bżonnijiet tiegħi, mhijiex adattata għas-sodisfazzjon tal-pjaċiri tiegħi. U allura x'nagħmel? Allura naħrab nitlaq. Nitlaq diversi modi. Jew nitlaq fiżikament, nitbiet mill-familja jew minn fuq ix-xogħol, mis-sitwazzjoni fejn ikun, titkellem illum ma' min iħaddem. Kemm hi diffiċli biex issib ħaddiem, biex issib il xi ħadd biżel li jaħdem li jadatta ruħu għas-sitwazzjoni tax-xogħol le. Ma kulħadd irid id-dinja ddur miegħu kollha kemm hi. Ja ħasra il-bniedem b'dan il-mod qegħdin infaqruh. Il-bniedem b'dan il-mod qiegħed jiftaqar. U meta jiftaqar il-bniedem niftaqru l-kol kemm aħna. Ngħixu bl-illużjoni li xi darba se jiġu sodisfatti l-bżonnijiet kollha tagħna, imma din hija sempliċement illużjoni. Giuseppe jadatta ruħu għal Marija li ma jifhimiex, jadatta ruħu għas-sitwazzjoni ta' tqala tagħha li ma jifhimiex, jadatta ruħu. Għaliex? Għax bniedem f'saħħtu, għax bniedem matur, dan hu l-bniedem f'saħħtu. Mhux dak li jaħrab, mhux dak li jaħrab fiżikament jew jaħrab illum b'diversi modi, bis-sustanzi, bix-xorb, bl-aljenazzjonijiet li għandna. Nistgħu naħarbu b'elf mod illum mis-sitwazzjonijiet tal-ħajja kif tippreżentahomna mill-isfidi li niltaqgħu magħhom. Giuseppe ma kienx biss raġel matur, għax ara fil-lejl l-iskop tal-ħajja u li tħobb, l-iskop tal-ħajja u li tagħti lilek innifsek, l-iskop tal-ħajja mhux li tiġbed il-ħin kollu għalejk, l-iskop tal-ħajja mhux li tgħid imma jien xi jonqosni, le, l-iskop tal-ħajja huma li tara
ħaddieħor x'jonqos u tipprova tgħinu dan hu l-iskop tal-ħajja. Għalhekk aħna qegħdin ngħixu fuq din l-art. U din kienet l-esperjenza tal-istorja tal-ħajja ta' Giuseppi fil-familja Mqazza. Giuseppi kien ukoll sieħeb responsabbli. Interessanti ħafna relazzjoni ta' bejn Giuseppi u Marija. Ma kienx relazzjoni sessuali. Għax il-Vanġeli jgħidilna illi Marija nislet dan liben mingħajr l-intervent tar-raġel, mingħajr l-intervent ta' Giuseppi. Imma b'daqshekk ma jfissirx illi għax ir-relazzjoni tiegħu ma' Marija ma kienx sesswali, ma kienx relazzjoni bejn raġel u mara. Ma kienx relazzjoni bejn raġel bil-maskulinità tiegħu u mara bil-femminilità tagħha. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn qegħdin nifirdu għal kollox. L-identità sesswali mis-sesswalità bioloġika. Fi kliem ieħor, il-mod kif inħossni jien, jekk inħossnix raġel, jekk inħossnix miġbut lejn raġel, jekk inħossnix miġbut lejn mara, dan qegħdin nifirduh għal kollox mis-sesswalità bioloġika, mill-fatt jekk jien bioloġikament fil-ġisem inix raġel jew mara. Illi nagħmlu distinzjoni illi mhux kollox ċappa waħda hija verità. Iwa rridu niddistingwu bejn kif inħossni, bejn kif inħossni jien jekk hux raġel jekk hux mara u l-ġibda li ninħoss il-barra. Imma ma nistgħux nifirdu għal kollox. Ma nistgħux nisseparaw għal kollox il-bioloġija tal-bniedem mill-identità tal-ġeneru. Ma nistax jien ngħid, isma', allura mhix problema illi xi ħadd bioloġikament huwa mara imma mbagħad iħossu raġel. Ma jfissirx li ma naċċettawx kull sitwazzjoni, ma jfissirx li ma naċċettawx kull persuna, anzi ngħid iktar minn hekk. Mhux biss naċċettaw, imma nħobbu, għax taċċetta kważi kważi jfisser tissapporti. Taċċetta kważi kważi jfisser ħeq xi trid tagħmel le. Aħna bħala Kristjani msejħin inħobbu lil kulħadd, lil kull persuna bl-identità sesswali tagħha, bl-identità bioloġika tagħha, bl-identità tal-ġeneru tagħha. Kull persuna kif inhi, kif tippreżenta ruħha qudiemna mingħajr ma nagħtu ħtija, ma nagħbu lil xi ħadd b'xi ħtija u b'xi responsabilità, la lil persuna li tkun u inqas lil ġenituri jew lil familja ta' dik il-persuna. Imma minn hawnhekk biex immorru għal regola ġenerali illi kulħadd jista' jażel l-identità tal-ġeneru tiegħu, jiena nħoss li qegħdin neżaġeraw. Jiena nħoss li qegħdin immorru kontra n-natura. Jiena nħoss, u dan mhux diskors tiegħi, imma t-tagħlim tal-Knisja u t-tagħlim kif insibuh fl-Iskrittura illi nkunu qegħdin niżnaturaw li l-bniedem ma nħalluhx naturali. Illi jien naċċetta l-persuna u nħobb il-persuni u nisma' l-persuni. U ma nagħmel l-ibda differenza bejn il-persuni. Din hija sejħa li aħna għandna minn Alla x'għalhekk iħobbna. Imma li nagħmlu regola u ngħidu li kulħadd saħansitra sa mill-età ċkejkna ta' sentejn jew tlieta u nafx qed ngħid. 3 snin li jien nista' nagħżel l-identità tal-ġeneru tiegħi u ngħid jekk irid inkun raġel jew mara, indipendentement mill-ġisem li nqiegħu fih, jiena naħseb li hemmhekk inkunu qegħdin immorru wisq il-bogħod minn dak li Alla pjana, minn dak li n-natura, forsi hawn min ma jemmix falla. Minn dak li n-natura tippjana l-bniedem. Almenu din il-idija għalina, dan it-tagħlim għalina l-insara, aħna l-Kristjani li nemmnu f'Ġesu, aħna d-dixxipli ta' Ġesu, aħna n-nies tal-ktieb, in-nies tal-Iskrittura. Almenu aħna rridu nkunu ċari u konvinti minn ċertu tagħlim. Ħalli mbagħad l-oħrajn, ħalli mbagħad dawk li ma jemnux jista' jkollhom l-idijat u l-opinjonijiet tagħhom li aħna wkoll jeħtieġ li nirrispettaw, aħna wkoll li jeħtieġ nistmaw imma mingħajr ma nagħmluhom tagħna. Fl-aħħar nett Giuseppi kien missier preżenti. Missier preżenti fil-ħajja ta' Ġesu. Fil-Vanġeli ta' San Mattew u San Luqa, Giuseppi hu preżenti dejjem. Preżenti sal-adolescenza. Kemm hi sinifikattiva din il-preżenza ta' Giuseppi u Marija sal-adolescenza.
Kemm għandna bżonn li l-ġenituri, l-missier u l-om it-tnejn li huma jkunu preżenti sal-adolescenza fil-ħajja tat-tfal. Mhux qed ngħid li jkunu marbutin magħhom le, għax l-irwol il-missjoni tal-ġenituri li jibbuttaw il-barra, li jgħinu l-tfal isibu l-awtonomija tagħhom, isibu l-identità personali tagħhom. Huwa neċessarju li t-tfal tagħna jiksbu indipendenza, imma din l-indipendenza ma ninsewwiex. Din l-indipendenza jistgħu jkunu żguri minnha u jistgħu jiksbuha tassew sakemm huma ċerti sakemm għandhom iċ-ċertezza li tiġi minn preżenza matul l-infanzja, matul it-tfulija tagħhom. Preżenza ta' min? Tal-ġenituri. Jekk m'hemmx din il-preżenza tal-ġenituri fit-tfulija tagħhom, speċjali fl-ewwel xogħol fl-ewwel snin, allura t-tfal tagħna bil-fors se jfittxu drittijiet, bil-fors se jfittxu li jissodisfaw il-bżonnijiet, għax l-iktar bżonnijiet elementari, l-iktar bżonnijiet primittivi tagħhom baqgħu ma ġewx sodisfatti minn dawk li stennew kif ġew fid-dinja, kif daħlu fid-dinja, minn dawk li stennew li jissodisfawhomlu. Allura l-istedina tiegħi għalina l-koll, għalina u għal dawk li qegħdin jisimgħuna, għalmenu għall-Kristjani, għal dawk li jemmnu f'Ġesu hija dejn. Ejjew familji, mo speċjali familji żgħar. Bħal Giuseppe nkunu preżenti. Ejjew ma niddelegawx it-trobbija lill-iskola. Sfortunatament din it-trobbija kull ma jmur qegħdin jeħduha f'idejhom l-għalliema. X'differenza imma? Teduka t-tifel tiegħek demm minn demmek, laħam minn laħmek. X'differenza teduka int, om u missier, minn persuni oħrajn illi għalkemm għandhom l-skills kollha possibbli, għalkemm għandhom l-intenzjonijiet tajba kollha possibbli, għalkemm għandhom l-imħabba kollha possibbli, id-dedikazzjoni kollha possibbli, però qatt ma jistgħu jissostitwixxu il-missier u l-om. Qatt ma jistgħu jidħlu minn flok il-missier u l-om. U dan għalfejn qiegħed ngħidu. Għax illum kull ma jmur jekk kien edukazzjoni anki bażika, anki kif tifel jilbes, kif jaqfel l-azz. Qegħdin niddelegaw lit-teachers, lill-għalliema. Il-breakfast ta' filgħodu niddelegaw lill-għalliema. Jekk għandu problemi, diffikultajiet emottivi, niddelegawhom lill-psikoloġi, niddelegawhom lill-persuni professjonisti, lit-tobba, lill-psikjatri. It-tagħlim tad-dottrina, anki dan, niddelegah lill-katekisti. Kemm għadu jsir katekismu fil-familji tagħna. Il-formazzjoni vera u proprja isseħħ fl-intimità ta' relazzjonijiet verament f'saħħithom bħal huma dawk ta' bejn omm u bient, missier u iben, missier u bient. Hemmhekk issejr tinħema il-formazzjoni bażika tal-persuna. Hemmhekk il-persuna, l-bniedem, it-tifel, it-tifla isibu tassew iċ-ċertezza li huma ta' min iħobbhom, ta' min jaċċettawhom, li huma għandhom dritt li jgħixu fid-dinja u allura jekk għandhom dan id-dritt għandhom dmejru koll li huma jħobbu min-naħa tagħhom. Dan jista' jseħħ biss fl-intimità ta' relazzjonijiet primittivi ta' bejn il-ġenituri u l-ulied. Ejjew ma niddelegawx lill-iskola l-edukazzjoni sesswali ta' uliedna. Ma niddelegawx lill-iskola l-edukazzjoni sesswali ta' uliedna. Xi ħaġa daqshekk intima bħal min edukazzjoni sesswali. L-ewwel għalliema ta' din l-edukazzjoni għandhom ikunu l-ġenituri. U forsi l-ewwel dixxiepli, l-ewwel studenti ta' din l-edukazzjoni għandhom ikunu l-ġenituri. Jiena nissuġġerixxi, nipproponi dan il-mod, dan il-metodu, ejjew nagħlmu lill-ġenituri. Nagħlmu lill-ġenituri, jgħalmu ċertu affarijiet intimi u importanti lill-uliedhom. Imma aħna min-naħa tagħna l-ġenituri, min-naħa tagħkom ġenituri, tfarfrawx din ir-responsabilità. Għax imbagħad bil-forsi li jieħodha xi ħadd. Ejjew nitolbu lil San Giuseppe, li kien raġel matur, li kien sieħeb responsabbli, li kien missier preżenti biex lilna wkoll jagħtina dawn it-tliet kwalitajiet mod speċjali lill-irġiel. Għandna bżonn nerġgħu niskopru l-maskulinità tagħna. F'din id-dinja mimlija inċertezzi, mimlija diffikultajiet. Ejjew nitolbuh lil San Giuseppe biex din il-festa tiġi verament biex tħalli marka fil-familji tagħna, marka fir-raħal tagħna, marka f'pajjiżna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.